Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ammetta li l-prassi li tant kritika dwar il-ħatrit pubbliċi ma nbidlitx u l-Gvern għadu skontu juża l-istess liġijiet li kien daħħal il-Partit li jmexxiju. Ġvana ma nistax ngħidu wara da ġew Muscat jew il-Gvern tal-Labor għamel l-qorti jew il-liġi dwar kif taħdem il-qorti, kif jinħatru l-maġistrati l-imħalfin dawk li huma taħtom ukoll illi joqogħdu fuq it-tribunali vari tal-qrati tagħna jew il-poteri li għandu l-Avukat Ġenerali. Le, mhux huwa għamilhom veru. Dan minkejja li tul is-sena Delia kritika lill-Gvern li kienet iħaddem dawn il-liġijiet. Il-Kap Nazzjonalista kien kostrett jirtira kliemu war li fuq talba tal-Gvern il-Kummissjoni Venezja ħejjiet rapport dwar kif jistgħu jisaħħu l-liġijiet f'pajjiżna waqt li ma kritikat l-ebda riforma li daħħal dan il-Gvern biex isaħħaħ l-istituzzjonijiet fosthom il-mekkaniżmu ġdid ta' kif jinħattru l-ġudikanti. Delia tkellem ukoll dwar laqda fil-Partit Nazzjonalista u f'diskors surreali qal li tul dawn l-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista kien maqut u konsistenti. Fl-aħħar xhur konna konsistentement flimkien maquda bleħen wieħed. Dan meta l-Partit Nazzjonalista kien u għadu mifni b'inkwiet intern war li Delia sieħa sospensjoni ta' Simon Busuttil mill-grupp parlamentari brabta mal-konklużjonijiet tal-inkjesta Jgħid, deċiżjoni li kellu jirtira wara qasma fil-grupp parlamentari. Qal ukoll li ma qabilx mal-fatt li l-Pulizija għandha l-informazzjoni biex tinvestiga l-gidba ċertifikata Jgħid. Irid intiħħel xi 11 pulizija. Il-Kap Nazzjonalista reġa' kritika l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u saħaq dwar l-importanza tat-tisħiħ tal-midja. Id-dikjarazzjoni tiegħu tistona sew ma' dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista li qed joħodha tabla ħabel kontra l-midja għax żvelat li jinsab investigat dwar ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni. Li ngħid xhur jien illi l-istituzzjonijiet tagħna terrew isemmilek ukoll il-medja u s-saħħa li titingħata. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li flok jitkellem għall-gallerija, il-Kap Nazzjonalista għandu jgħid jekk hux se jappoġġja tibdil kostituzzjonali fuq liġijiet li ilhom fis-seħħ snin sħaħ u li ħafna minnhom introduċihom il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li